Insalmilkom jena Karl Xkembri nilqakom għas-7 episodju ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta mal-awturi ta' żmien. Illum se tingħaqad miegħi poetessa li ilha snin li telqet minn Malta, kważi kwarta seklu issa, u taħdem fuq ħafna traduzzjoni ta' poeti Maltin għal Franċiż u istess għandha l-ktieb seminali tagħha tal-poeżiji Bejn baħar u baħar. Qed nitkellmu fuq Elizabeth Grech. Merħba Liz. Grazzi tal-istedina u grazzi lil Pen Malta insomma ta' din l-inizjattiva x'naħseb li hija importanti immens. Fejn tinsab bħalissa? Jiena qiegħed Nairobi, fejn qed nirrekordja ħafna minn dawn il-poddati, inti diġà għedna tinsab il-barra minn Malta. Nafu li Franza, però għajdilna ftit iżjed. Jiena qiegħda Pariġi bħalissa. Ovvjament dan l-aħħar qed ngħix bejn Pariġi u Reggio Calabria, ma bħalissa Pariġi qiegħda. Illi ngħixaw issa 21 sena, Franza 24 sena, madoff. Jgħaddi ħafna żmien, Karl. Daqshekk ilek. Però tiġi Malta tmur lura Malta ta' spiss, le? Tal-inqas darba fis-sena. Għamilt ħafna snin twal, kont niġi kważi 3 darbiet, anke 4 darbiet fis-sena. L-ewwel nett li kien ikolli opportunitijiet ta' xogħol ukoll, imma qisu minn mindu mill-pandemija law. Id-distakk inħoloq ħafna kiber ngħidu hekk, u ovvjament kemm ilni naħdem ma' Manakuma Teatro peress li jkolli mmur spiss l-Italja diffiċli immur kullimkien ħanajtek, allura xi kultant ikolli nagħżel li mmur Reggio fuq xogħol minflok immur Malta. Niġu għal-xogħol teatrali li qed tagħmel fl-Italja wkoll ftit ħin, però qabel xejn, inti poetessa għandek tal-ktieb li ħareġ wara ħafna snin illi fihom ktibt inti wkoll. Però qabel nitkellmu fuq il-kitbiet infushom, kif tikteb inti? Għandek xi ritwal, għandek xi proċess? Iva, fil-verità m'għandi l-ebda regola, Karl, nimxi ħafna bla ptit. Ejja ngħidu li ma niktibx b'mod regolari, nipprova ma nisforzax lili nnifsi fis-sens li sibt ruħi f'mument li kważi kont nistressja ruħi talli mhux qed nikteb u nsawat lili nnifsi. Li mbagħad qed tisma' l-kitba trid tkun xi ħaġa ta' pjaċir fis-sens jekk għandi ftit nikteb jekk il-kliem ġej, all right, jekk le. Ħafna drabi ninsew forsi li f'dak il-perjodu fejn ma nkunux qed nikdbu tkun qed jissawar xi ħaġa ġo fina, jisu jkun żmien ta' ġestazzjoni, ma nafx kif nispjegha din. Issa ħafna drabi nikteb bil-lejl, meta nkun ħanorqod jibdew ġejjin il-kliem. U nibda ngħid illallu sekk mhux ħanqum u nħarbex xi ħaġa ninsa. U ġieli noqgħod nirrepeti l-kliem f'moħħi biex l-għada ma ninsiex, ovvjament jekk ma nqumx u niktibhom filgħodu nkun insejt kollox. Il-poeżija tkun perfetta u tkun sparixxiet għal kollox. Ħafna drabi ovvjament nerġa' naħdem fuqhom, nerġa' norqomhom imma m'iniex metikoluża ħafna fil-kitba. La jien regolari u lanqas jiena metikoluża fis-sens jekk tkun ħarġet xi ħaġa l-unika tip ta' editing li nagħmel huwa li nneħħi l-kliem żejjed li mmur għall-essenzjal. Li hija l-iktar funzjoni importanti tal-editing fil-verità li tisbor il-skuk le? Eżatt, tisbor hija immaġini sabiħa mezz. Ħanisselli fielek din. Għax toġobni. Ma vintajt jexien ċert. Uża kemm trid. Imma inti għattajt ħafna minn ħajtek tisbor mill-li nista' nifhem għaliex għandek esperjenza ta' il-fuq minn 20 sena tikteb żgur u ħareġ il-ktieb propju 4 snin ilu. Il-ktieb li ħareġ mal-Merlin Publishers Bejn baħar u baħar. X'wassal għal dat tul kollu? Issa, fil-verità, milniex daqshekk nikteb b'mod intens, fis-sens niftakar naħseb l-ewwel poeżija li kont ktibt forsi kelli xi 18-il sena, kont Hastings u qattajta u armejta, ġifieri m'għandix idea ta' xi ktibt. U mbagħad ġieli kont inħarbex xi ftit xi vers l-ewwel hemm, imma bdejt nikteb tard u bdejt nikteb permezz ta' traduzzjoni. It-traduzzjoni li waslitni għall-kitba. Fis-sens dejjem kont attirata ovvjament lejn il-letteratura u l-letteratura Maltija b'mod partikolari għax għalija kien
kif inżomm il-kuntatt ukoll mal-lingwa tiegħi peress li għext ħafna żmien barra. U kienet il-laqgħa tiegħi ma' Adrian Grima u ma' awturi oħrajn bħal Antoine Cassar, Clara Zoppardi li afdawni b'xogħolhom ovvjament għall-Franċiż. U bdejt nesperimenta b'dal mod. U naħseb it-traduzzjoni, għalija traduzzjoni hija mod l-iktar mod profond kif tista' taqra xogħol ta' awtur. U din l-esperimentazzjoni tal-għażla tal-kliem, għax ovvjament kif taf inti wkoll it-traduzzjoni hija għażla perpetwa li ma kelma ħanamel din jew din, le din aħjar ma biex tirrispetta r-ritmu żomm ċertu bilanċ, toħloq dinja oħra f'lingwa oħra, għax ovvjament ħafna drabi ma tistax iżżomm l-istess bilanċ li hemm fil-lingwa oriġinali. Issa dan l-eżerċizzju inkuraġġini u bdejt nikteb jien. U l-ewwel darba rajt waħda jew żewġ siltiet f'open mic ta' Inizja Med qabel il-Festival tal-Letteratura u minn hemm bdiet il-biċċa tax-xogħol. Għax kien hemm Claire u qalt li isma' li żmel inti tikteb. U għedtila qalt li jibgħat li kollox. U bdejna naħdmu fuqhom. Inkoraġġitni ħafna insomma, editjajthom u blaħsib ta' xejn għax qatt ma kelli ambizzjoni li nippubblika battom lil Chris tal-Merlin u oġbuh mal-ewwel. Ġifieri kont fortunata, forsi kien il-mument it-tajjeb le xi kultant it has to be the right moment for things to happen. Ċertament, it-timing, imma x'ġalek lilek għaliex kien importanti għalik li tikteb il-poeżija inti stess? L-ewwel nett fil-bidu ma kienx qisha neċessità għalija. U mbagħad iktar kemm bdejt nipprattika, iktar beda jiġi l-kliem. U hemmhekk ħassejt il-bżonn li nesprimi ruħi ma naħseb kelli bżonn dan iż-żmien ukoll kelli bżonn nieħu distakk mill-affarijiet li kont qed nikteb biex nevita kull tip ta' pathos li jista' jkun hemm meta inti qed tikteb fuq diżappunti, fuq telfa, fuq affarijiet ta' niket. Li kelli bżonn nirfina l-espressjoni tiegħi imma kelli bżonn nesprimi ruħi bħala terapija naħseb kienet ukoll. Ħansaqsik ħaġa li tiġi f'moħħi li ilni wkoll minnix daqshekk imma kważi 14-il sena issa maqtuħ minn Malta, ngħix barra. Jista' jkun illi inti wkoll kien importanti għalik illi dik il-kelma tfittixha tibqa' għaliex jisqat taħrablek minħabba d-distanza. Iva, assolutament, Karl, speċjalment li jiena meta ġejt kemm ilni ngħix Franza, il-Malti m'għadix il-lingwa li nitkellem kuljum. Jiena qatt ma nitkellem bil-Malti, ħlief fuq WhatsApp mal-ħbieb fil-messaġġi vokali u fuq it-telefon vera rari. Nitkellem il-ħin kollu bil-Franċiż, naħdem bl-Ingliż għax nittraduċi x-xogħol prinċipali tiegħi huwa li nittraduċi mill-Franċiż jew mit-Taljan għall-Ingliż u nitkellem ħafna bit-Taljan ukoll. Allura issa tgħid li hija mal-poeżija mhix kelma li tgħidha, hija kelma li tiktibha. Però kif naqbad ngħid, hemm relazzjoni wkoll mal-lat orali għax hemm ir-ritmu, jiena nħobb meta nikteb il-poeżija naqra biex nisma' lili nnifsi. Qisha bħala biċċa mużika, bħala biċċa melodija. U bla dubju ta' xejn li bħalek jiena waħda mir-raġunijiet prinċipali naħseb li kelli bżonn nikteb hija li nikteb u naqra bil-Malti hija li nżomm dan il-kuntatt u ma nitlifx il-lingwa materna tiegħi. Li laqqas ma nistax ngħid li għadha kważi l-lingwa materna qed napproachja bħala lingwa stranjiera daqs il-lingwi l-oħrajn il-Malti għax irrid nirrifletti qabel ngħid xi ħaġa jew pereżempju ġieli waqt li qed nitkellem bħalma qed nitkellem miegħek jibdew jiġuni jew bit-Taljan jew bil-Franċiż jew ġieli nikteb xi email lil xi ħadd u nibda b'lingwa u nispiċċa b'lingwa oħra, ġifieri xi kultant ikolli taħwid kbir ġo moħħi fuq il-kliem. U jgħaddilek minn rasek pereżempju tikteb bil-Franċiż? Ġieli ktibt bil-Franċiż, però
ma nafx għandi naħseb hija relazzjoni ta' mħabba mal-Malti wkoll il-fatt li meta nikteb bil-Franċiż naqlibhom mal-Malti wara. Fis-sens ta' ma nafx naħseb l-poeżija minn għandi bil-Malti trid toħroġ. Ħana żarda ngħid x'qed tħoss inti għax naħseb naqblu ħafna f'dan is-sentiment illi meta tkun fil-pożizzjoni tagħna li qed tuża lingwa oħra full time il-ħin kollu jew iktar minn lingwa waħda ħlief il-Malti, tħoss li hemm ukoll sens ta' missjoni li tikteb bil-Malti. Ma rridx nirromantiċizza żejjed imma nħoss sens ta' dmir. Hija forma forsi ta' reżistenza dmir kważi lejja nnifsi u lej dak li jiena minn fejn ġejt. Fil-fatt dmir personali. Eżatt, għalija hija importanti wkoll pereżempju li nitkellem bil-Malti mat-tfal tiegħi, li tfal tiegħi l-lingwa tagħhom u din kienet xi ħaġa vera sorprendenti għalija meta bdew jitkellmu rrealizzajt daw il-lingwa tagħhom mhijiex il-Malti hija l-Franċiż. Imma jiena nibqa' nkellimhom bil-Malti għax għalija hija mod kif inżomm kif tgħid l-infanzja tiegħi ħajja ġewwa fija le? U turihom x'inhuma l-għeruq tiegħek le għax dik l-istess ngħidha jien mat-tifel tiegħi li huwa importanti nurih jien minn fejn ġej issa x'jagħmel bieħu affarijiet eventwalment imma rrid nurih li apparti d-dinja hemm ukoll din id-daqsxejn ta' gżira li ġejt minnha jien u tinkludi rikkezza anki ta' lingwa l-Malti li almenu nesponuhom għalih mbagħad jagħmlu huma. U kważi ma nafx inti wkoll hemm dan il-konfront ma' lingwi oħra, Karl, jiena nħoss li iktar kemm sirt naf lingwi oħra, iktar nirrealizza kemm il-Malti huwa sabiħ u kemm il-Malti mhuwiex użat għall-altezza ta' dak li hu għax huwa hija lingwa vera rikka, vokabolarju vera rik, is-semantika aktar flessibbli minn lingwi oħra. Għara tista' tesprimi ruħek b'modi infiniti le bil-Malti. Ekku, dik kont ukoll irrealizzajta ħafna meta kont ngħix fil-Lvant Nofsani u anke tallimt l-Arbi u tinduna kemm għandna rikkezza kbira minn fejn ġie l-Malti li mbagħad mexxa triq għalih u għandu tant riżorsi. Imma ejja niffukaw fuq il-kitba tiegħek għax dik għalhekk qed nitkellmu llum Liz. Inti fil-ktieb tiegħek għandek l-ewwel parti dedikata kważi kollha lil ħsibijiet u lil kliem. Isek taqta' lilek innifsek minnek innifsek minn ħsibijietek tpoġġihom quddiemek b'xi mod u ishom sospiżi minnek innifsek biex tiktibhom u tikteb dwarhom. X'tista' tgħidilna fuq dan il-proċess? Mela dan il-proċess beda nista' ngħid li grazzi lilek ukoll, Karl, tiftakar darba kont ixxerjajt miegħi Headspace ilu snin twal. Eżatt. Li hija biex ngħidu nissemmija hija lep fuq il-mobile li tgħinek timmedita. Li jeħtieġ nerġa' nibda Eżatt, u wieħed mill-eżerċizzji kien li tpoġġi bil-qiegħda u tħares lejn ħsibijietek bħalma qed tħares fuq bank lejn il-karozzi għaddejjin. Issa jiena din għenitni ħafna fil-kitba, fis-sens li għalija l-kitba hija proċess ukoll spiritwali li nipprova noħloq distakk u nħares lejn dak li nkun qed nesperjenza jew dak li jkun esperjenza xi ħadd ieħor u li nixtieq jew inħoss il-bżonn li nikteb fuqu. Imma li noħloq distakk biżżejjed biex inkun forsi mhux oġġettiva, għax diffiċli tkun oġġettiva ma' xi ħaġa li tolqtok daqshekk. Imma biex nipprova nħares lejh minn perspettiva oħra, qisni qed nara ħajti jew dawn l-esperjenzi jew dawn il-mumenti bħalma nħares lejn film. Issa, ovvjament, hemm influenza wkoll għax jiena nipprattika l-yoga, il-snin twal, nipprattika l-yoga, nipprattika ħafna l-meditazzjoni. Allura ma nistax ngħid li dan il-proċess wasal x'imkien huwa proċess ta' tfittxija kontinwa u perpetwa le. Ġifieri ejja ngħidu li din il-ħaġa li nħares lejn ħsibijieti hija tip ta' meditazzjoni jew ejja ngħidula kontemplazzjoni li għenitni ħafna biex nifhem iktar li nnifsi
biex nipproċessa l-esperjenzi li għaddejt minnhom, anke l-esperjenzi ta' niket, u nipprova nħares fihom, insib fihom elementi ta' kif tgħid, ta' growth u ta' trasformazzjoni, speċi tal-li jiena kieku ma għextx din il-ħaġa, ma kontx nitgħallem din, jew ma kontx insir hekk, jew ġifieri u din tinħass ħafna fil-kitba tiegħi. U mill-klim li semmejt inti, naħseb il-keywords isu li qbat tul dil-minuta li nitkellmu, isu għandek element ta' spiritualità, meditazzjoni, kważi terapija. Allora l-mistoqsija tiegħi x'jagħmel dawn il-poeżiji xi ħaġa iktar minn terapija, mhix ġast autoterapija tiegħek innifsek, dawn huma poeżiji, dan huwa prodott letterarju qabel xejn. Eżatt. Le, fis-sens ta' għalija hija mod ukoll kif nikkontribwixxi għal bidla li nixtieq madwari, fis-sens li għalija r-rivoluzzjoni tibda minni stess. Li jekk jiena m'iniex kapaċi nkun empowered, mela diffiċli nistenna li s-soċjetà tkun empowered u għal xejn immur u nipprotesta barra fit-triq jekk jiena għadni ma bdejtx naħdem fuq innifsi biex nibdel dawk l-esperjenzi li għaddejt minnhom ta' fraġilità forza, ovvjament għalija l-fraġilità u l-forza kif tgħid u s-saħħa huma żewġ faċċati u l-qawwa huma żewġ faċċati tal-istess medalja. Allura mhijiex xi ħaġa individwa din kif tista' tinħass, għax ovvjament l-ewwel nett l-esperjenzi li għext jiena mhumiex tiegħi għax huma esperjenzi umani u nista' ngħid li huma forsi sentimenti universali. U hemm aspett ukoll ta' tfittxija ta' sbuħija anke f'mumenti ta' niket jew anke f'mumenti banali. Tipo jien naf qegħdin fit-triq u t-tifel tiegħi għamel ħabta jaqta' fjura kuljum fit-triq mill-iskola biex jagħtihili. Għalija hija poeżija dik. Hija mod kif minflok inħares lejn is-sema griża ta' ġimagħtejn sħaħ mingħajr ma nara x-xemx. Imma rajt ix-xemx f'din il-fjura. U inti qed titratta, ġifieri semma inti qed il-banali, imma qed titratta affarijiet bħala bħala mara, Liz awtriċi, Liz attivista, Liz femminista li hija wkoll u qed tieħu ħsieb it-tfal u għandek fejn inti? Inti da kollu, inti iktar minn hekk. Inti qed tikteb anka tesponi l-fraġilità tiegħek f'dawn il-poeżiji, Assolutament. id-diffikultà ta' kuljum li tkun biss mara u li tkun imbagħad kull ħaġa oħra li inti trid tkun. Eżatt, diffiċli tkun ħafna affarijiet fl-istess ħin. Però ovvjament naħseb li ġewwa fina dejjem hemm identità ngħidu ta' ruħna jekk nistgħu nsejħula hekk, jiena nemmen fiha din li hemm xi ħaġa beyond il-ġisem u beyond il-moħħ. Ngħid hekk niddissoċja ruħi ma' reliġjon imma iktar b'mod spiritwali umanistiku qed ngħid hekk. Imma ovvjament imbagħad kull persuna għandha identità differenti bħalma qed inti jiena mara l-ewwel nett, jiena femminili għax jiena dik hija sesswalità tiegħi, il-ġeneru tiegħi dak huwa l-ġeneru tiegħi. Imma jiena wkoll jiena ħabiba, jiena tifla, jiena oħt, ġifieri hemm dawn l-aspetti kollha li provajt nesperimenta ftit bihom ukoll kif semmejt inti f'ċerti poeżiji. U hemm mument li laqatni fej isek qed tgħid lit-tifel tiegħek qabel jien ommok jiena mara. U ma dawn mumenti sbieħ ma wkoll fejn qed tagħmel statement. Tista' tgħidilna ftit iżjed dwar il-femminista ta' ġo fik. Issa, l-ewwel nett biex inkun sinċira mingħajr ma imma ovvjament din hija biss l-opinjoni tiegħi, il-kelma femminista nħossni ftit skomda biha. Għaliex sfortunatament hemm ċertu approaches, insejt kif tgħidha dil-kelma bil-Malti, li użaw din il-kelma ta' femminista għal azzjonijiet antagonisti kontra xi ħaġa, kontra jiena ma nħossix hekk. Ovvjament il-femminizmu
fejn jidħlu drittijiet huma importanti immens, huma fundamentali u fejn nippruvaw dejjem nagħtu vuċi lil mara biex titkellem fuq l-esperjenzi tagħha, naħseb li hija importanti immens għax pereżempju fil-kitba ovvjament il-kitba l-kittieba hemm iktar kittieba irġiel magħrufa naħseb milli nisa kulħadd jafa din, m'għandix statistiċi imma forsi qed ngħid ċuċata. Naħseb l-importanti Naħseb storikament ekku, però Allura nemmen li pereżempju importanti li l-mara titkellem fuq l-esperjenza tagħha bħala mara u dak kollu li tgħix bħala mara l-fatt li twellet, il-fatt li ma twellitx ukoll għax din hija xi ħaġa biex tkun li provajt ngħid lill-ibni f'dik il-poeżija kienet li il-fatt li jiena mhux għax jiena jiena mara, jiena l-ewwel mara għax jiena Liz, għax jiena jien u tal-li jien mara kelli l-opportunità li nġorrok ġo fija kieku kont raġel ma kontx inkun nista' nġorrok sewwa. Imma barra li huwa statement femminista ngħidu hekk. Huwa mod ta' kif jiena provajt jew għadni nipprova nrabbi l-tfal tiegħi b'awtonomija. U nixtieq naqralkom silta għax din fil-kitba tiegħi li ktieb il-profeta ta' Ħalil Ġibran li nimmaġina li taf bih, Karl, influenzani immens, mhux fil-kitba tiegħi biss imma fil-mod kif inħares lejn il-ħajja le. Issa hu jgħid fuq it-tfal. Your children are not your children. They are the sons and daughters of life's longing for itself. They come through you, but not from you. And though they are with you, yet they do not belong to you. You may give them your love, but not your thoughts, for they have their own thoughts. You may house their bodies, but not their souls. U din provajt nesprimija ħafna fil-konverzazzjonijiet tiegħi ma' tfal li jinsabu f'wieħed mill-kapitli ngħidu hekk ta' bejn baħar u baħar. Mhuwiex eżerċizzju faċli bħala għax ovvjament hemm dejjem din il-ġibda ta' tip ta' dipendenza le għax hemm bond fiżika u emozjonali kbira immens mat-tfal. Però naħseb li l-importanti li nkunu attenti għalija din il-ħaġa u jiena tfal jgħalmuni ħafna il-mod kif jitkellmu għandhom fl-istess ħin għandhom l-innoċenza imma għandhom libertà totali fil-kliem u fil-mod kif jesprimu ruhom u jiena jgħalmuni immens it-tfal. U din xtaqta fil-fatt għaddi nikteb xi kitbiet ġodda li ktibt huma wkoll ispirati mill-konverzazzjonijiet tiegħi. Kont sa semmija hija tema rikorrenti ħafna l-esperjenza tiegħek ma' tfal u kif toħroġha fil-kitba tiegħek. U ovvjament mbagħad hemm il-fażijiet differenti tal-mara ħanajtek. Naħseb li biex insemmi awturi oħra Maltin, ovvjament jiena m'iniex esperta tal-letteratura Maltija, kif tista' timmaġina peress li ma mhux daqshekk spiss Malta mhux dejjem ikolli bagalja kbira biex inġorr il-kotba kollha li jkunu għadhom kif ħarġu. M'għandix overview tal-kitba kontemporanja ħanajtek, però naf li hemm kittieba nisa oħra li huma sħabi wkoll li kitbu fuq dawn it-temi bħal Claire Azzopardi f'Castillo u fil-proġett Sura li għamlet ma' Glenn Kallejja fejn titkellem dwar il-maternità u n-nuqqas tal-maternità u xi tħoss. Claudia Gauci wkoll fl-aħħar ġabra tagħha ma' Xatta ta' Marisk minn għalija jekk niftakar sew hemm xi żewġ poeżiji li jitkellmu dwar kif tgħid it-twellit about giving birth. Imma biex immur ftit lura għall-mistoqsija oriġinali dwar il-femminizmu tiegħek. Naħseb il-mistoqsija li tiġi f'moħħi meta bdejt weġibni isek kellek tagħti daqsxejn ta' distanza mit-tikketta ta' femminista minħabba ċerta faċċati tagħha li ma joġbukx jew tarhom wisq antagonizzanti kif qed inti.
Imma inti fl-istess ħin qed tagħti d-definizzjoni tiegħek ta' feminizmu li Eżatt. jolqotni hu li meta pereżempju ngħid jien xellugi ma nħoss li hija tikketta li qiegħda b'xi mod tikkostrinġini żejjed fis-sens li ovvjament fuq ix-xellug kellek min għamel atroċitajiet bħal Eżatt. fl-Unjoni Sovjetika u kellek min għamel rivoluzzjonijiet Veru. paċifiċi u għamel ġifieri meta niddiskutu l-femminizmu nħoss isu ħafna nisa stess iħossu imma jien m'iniex dik it-tip ta' nafu għax nafu mill-kitba tiegħek u speċi inti fl-aħħar mill-aħħar qed tiddefinixxi il-femminizmu wkoll f'ċertu sens. Isu jiena li rrid ngħid iktar li ġieli nħoss niskomda ovvjament b'din il-kelma, però fl-istess ħin ma nafx hekk hix forsi l-kelma l-iktar adatta, però ċe nikteb fuq drittijiet tan-nisa u fuq l-esperjenzi li għaddu minnhom in-nisa x'jiena mara wkoll. Il-ħaġa importanti għalija hija li jiena nemmen li in-nisa huma biżżejjed kapaċi li dejjaqni f'ċertu nisa hija l-vittimizzazzjoni. Għax bil-vittimizzazzjoni m'intix empowered biex tbiddel l-affarijiet u jiena nemmen li n-nisa għandhom il-potenzjal li jbidlu l-affarijiet u jgħixu l-ħajja kif jixtiequ huma. Ovvjament hemm sitwazzjoni diversi qed niġġeneralizza ftit għax jiddependi fejn twilit, f'liema kuntest qed tgħix. Ma biex nillokalizzaw ftit id-diskors. Naf li għandek id-distanza pjuttost maqtuwa, imma fejn tara Malta llum fejn jitlu mhux biss drittijiet tan-nisa, manka kif aħna qegħdin naġixxu fil-konfront tagħhom għandna minn każijiet ta' femiċidju li għadhom qed jiġru qed iseħħu brata allarmanti u l-istituzzjonijiet qed ifallu. Għandek diskors li għadu patriarkali u jħares naħseb kondexxenza lejn in-nisa li anka kważi tihom il-voti biex ikun iktar nisa ġast ikonna n-numru fil-Parlament imma meta tara dawn huma more of the same huma prodott tas-sistema fl-aħħar mill-aħħar. Inti din hija sitwazzjoni li tbaqbek jew maqtuwa minnha u ma taħsibx iżejjed wara. Mela, hija sitwazzjoni li tbaqbaqni, ovvjament, hija sitwazzjoni li ma teżistix f'Malta biss, forsi f'Malta tidher iktar imma din hija sitwazzjoni li teżisti anke Franza, li huwa l-pajjiż ta' drittijiet tal-bniedem u ta' drittijiet tan-nisa. Ovvjament, ftit nista' nitkellem fuq Malta għax kif qed inti hemm ċertu distanza fis-sens ta' jiena tant ilni li tlaqt minn Malta li kien hemm perjodu fejn kont nipprova nara kif nagħmel biex insegwi dak kollu li qed jiġri f'Malta u naqra l-gazzetti u mmur nara t-Times u mmur nara l-Independent u nsegwi Facebook u qisu kull ħaġa li taħrabli inħossni lost, inħossni mitlufa għax forsi ħanitlef parti minn innifsi jew ħanitlef dan is-sense of belonging da sens ta' appartenenza lejn Malta li ma kienx qed jgħinni biex ngħix fil-mument preżenti u biex inkompli għaddejja bil-ħajja tiegħi li issa jien naf pereżempju ġieli jiġri li nħossa ma nistax ngħid li ma nħossix jekk nara lil xi ħadd jagħmel xi post fuq Facebook li jkun ironiku b'xi kumment fuq li xi ħaġa li tkun ġrat fil-pajjiż u ma nkun fimt xejn. Jkun hemm bħala kummenti u noqgħod naqrahom u xorta ma nkun fimt xejn. Niftaħ il-gazzetta u ma nkunx nista' nifhem li I had to let it go. Fis-sens ta' okay, ma nistax insegwi kollox, ma nafx qed jiġri f'Malta kuljum, il-headlines narahom kuljum, imma d-dettalji ma jkollix dettalji ta' x'inhu għaddej. Ma spjega li ftit allura bejn dal-baħar u l-baħar. Minn fejn ġejja di, inti hija il-longing għal Malta, hija huwa l-baħar li qed ibedek jew huwa baħar li waslek lejn Malta. Kif fej jew xejn minn da kollu. Le, naħseb jiena huwa it-tnejn f'daqqa huwa l-baħar li biet huwa l-baħar li jġibek li jgħaqqad li jgħaqqad gżira ma' oħra. Il-baħar huwa simboliku, huwa l-baħar li jifret pajjiż minn ieħor, imma fil-verità mhux pajjiż wieħed biss għax il-baħar li nitkellem fuq ovvjament huwa l-Mediterran,
Jiena vjaġġajt ħafna wkoll fil-Mediterran, però essenzjalment huma kif tgħid l-andata r-ritorno bejn Malta, Franza, Malta, Marsilja, Malta, Franza, Reggio Calabria, Franza, it-Tunisija, ġifieri mhuwiex speċifikament mainly fuq Malta, imma mhux biss. Huwa baħar ta' ħafna kulturi, ta' ħafna rikkezza li ħanaslu għalija f'sekonda, però qabel nimxu anki għal xogħol li tagħmel fil-pajjiżi differenti tal-Mediterran. Taqralna silta minn dal-ktieb? U mingħajr ma kont preparajt ftaħt il-ktieb u ġiet il-poeżija li konna qed nitkellmu fuqha, Jien mara. Intom mhux mara tgħidli ibni, għax tridni għalik biss. Imma jien mara imbagħadhom jienhom għax jien mara. Tgħidli li tixtieq terġa' tidħol bebbuxu f'ġufi. Tridni nġorrok dejjem miegħi u jien nipprova nikkuntentak. Ngħidlek li dejjem tkun miegħi, tkun f'kull rokna ta' ruħi. Għax kbirt ġo fija, għax selliftlek ġismi u nifsi, għax ħriġt minni. Imma m'intix tiegħi, int tiegħek biss. X'jgħidlek illum it-tifel meta għax issa jaqra dik il-poeżija, jista' jaqra u jifhem ma nimmaġina. Ngħidlek il-verità għadni ma sibx il-mument li naqralu l-verżjoni Maltija imma naqralu l-verżjoni Franċiża wkoll għax ovvjament mhux se jifhimha kollha bil-Malti. Imma hija xi ħaġa li nixtieq nagħmel dalwaqt. Karl li konna qed insemmu fuq il-baħar l-ewwel. Ovvjament din il-ħaġa li jiena bejna u hemm u li hemm dan il-baħar qed jifridni mill-post fejn twelidt u mill-familja tiegħi u minn ħafna ħbieb li nħobb. U li fil-bidu tani dan is-sens ta' instabilità b'xi mod, instabilità emozjonali u instabilità ġeografika għax il-ħin kollu nġor minn hawn għal hemm. Imma biex nerġa' niġi għal proċess spiritwali li jiena ninterpretah bħala proċess ta' growth, nerġa' ngħid, hija li kelli nitgħallem l-istabilità insiba ġo fija, li nsib speċi ta' stabilità ġeografika imma ġewwa fija. Għax ovvjament nemmen li tista' tkun ukoll li tista' tibqa' tgħix dejjem fil-post fejn twelidt u ma tasalx għal din l-istabilità ġewwa. U din tista' tibqa' hemmhekk, tibqa' fil-post fejn twelidt u inti però qed tesperjenza wkoll mill-aspett ta' immigrazzjoni biex insejħu. Eżatt. Issa hemm ovvjament dak l-aspett li inti tgħid imma jiena ma jien xejn, għax la jiena Maltija 100% issa, la jiena Franċiża u lanqas jiena Taljana, mela jiena x'jien. Imma jiena it-tlieta li huma kollha f'daqqa kważi sirt. Mela qed nitkellmu ftit fuq dawn l-identitajiet mediterranji tiegħek. Għajdilna ftit fuq ix-xogħol għax u jiena ħdimt ukoll ftit miegħek ftit ħafna, però naf li kellek xogħol importantissimu ma' awturi, ma' artisti u anki ma' attivisti mill-Mediterran, inkluż mis-Sirja, inkluż mill-Libja. Anka fid-delta tar-Rebbija Qarbija illi kontu qegħdin anka tospitawhom Pariġi, tagħtu workshops. Għejdilna ftit dak l-aspett li forsi mhux ma nafux daqstant. Mela jien għamilt 10 snin naħdem ma' din il-fondazzjoni René Sédou kien jisimha, kont naħdem ukoll ma' Babelmed.net li kienu żewġ organizzazzjonijiet partners jikkollaboraw flimkien u ovvjament dan ix-xogħol li tani ħafna l-ewwel nett tallimt ħafna minn ħafna kulturi differenti. Għamilt ħafna riċerka għax ix-xogħol prinċipali tiegħi kien li immur fil-pajjiżi u nara insirna fiktar fuq is-setturi indipendenti, setturi kulturali u artistiċi.
u min jgħat jaħdem fil-pajjiż għal-libertà, għad-demokrazija, għal-libertà kulturali, għad-drittijiet kulturali u artistiċi ta' espressjoni u li konna nagħmlu wkoll aspett ieħor barra din ir-riċerka kienet li nippruvaw nagħmlu networking. Kien hemm aspett ieħor ovvjament ta' attiviżmu għax aħna il-fondazzjoni kienet membru tal-Euromed Non-Governmental Network u kienet membru fondatur tal-network Franċiża. Allura, pereżempju, dawk il-workshops mal-attivisti Sirjani u Libjani kienu organizzati f'dan il-kontest. L-idea kienet li noħorġuhom minn hemm u kif taf inti kienet diġà bdiet il-gwerra fis-Sirja, ġifieri ħafna minnhom kien anke vjaġġ perikolus għax ġew jew mit-Turkija jew mill-Lebanon. Imma l-idea kienet li niltaqgħu magħhom Franza, li naqsmu magħhom anke d-diffikultajiet tas-settur mhux governmentali hawnhekk u li noħolqu speċi ta' skambju u nitalmu minnhom u naraw kif nistgħu ngħinuhom, kif nistgħu nsaħħu ir-reżistenza tagħhom. Ħaniffaċċjak bħaġa li baqgħet f'moħħi minħabba fik għaliex inti kont studentni biex niġi nagħti dak il-workshop. Kien hemm Sirjan li wara li għamilna workshop fil-komunikazzjoni u kif inti tmexxi il-messaġġi tiegħek, kif tagħmel il-kampanji l-advocacy. Għalli inti li għattilna huwa okej tajjeb, għalli ma jiena ngħidlek unfaqa jibki, jiena ngħidlek li anke jekk nagħmlu kull ma ttilna inti to the letter, xorta n-nies ma jimpurtomx minna. U jien ma kellix risposta, fis-sens okej, parti minni tgħidlu, ovvjament irridu nibqgħu niġġieldu. Hija dik il-sentiment tiegħek dawn qed nitkellmu fuq inkluż Malta, ġifieri hemm libertajiet li rridu nibqgħu niġġieldu għalihom u qatt huma maħna se nkunu f'sitwazzjoni fejn ngħidu dan huwa proġett kompjut, anzi ħajjiġu momenti fejn il-libertajiet tagħna se jittieħdu u rridu narġgħu niġġieldu għalihom. Eżatt, ħafna jiena meta nikkumpara ma' ftit snin ilu ħafna mill-libertajiet tal-lum huwa inqas milli kienu qabel. Avolja, ġifieri x-xogħol tagħna ta' dan l-attiviżmu nemmen li għadu jagħmel sens u għadu rilevanti għada aktar mill-lum. Ġifieri ovvjament ma nistax ngħidlek Karl li ma jkunx hemm momenti fejn niskuraġġa ruħi u ngħid il-ħanina dinja kemm ħandumu niġġieldu għall-istess ħaġa. Però jiena xorta nibqa' nemmen, ovvjament jiena persuna li minn dejjem kont nemmen fin-nozzjoni ta' Mediterran, mhux ta' Mediterran liex ta' tipo ta' Mare Nostrum, imma ta' Mediterran b'ħafna tumbati ta' mhux bħala reġjun omogen, imma ta' ħafna differenzi, mhux differenzi bejn pajjiż u ieħor, imma ta' ħafna differenzi anke fl-istess pajjiż, anke fl-istess reġjun, anke fl-istess villaġġ jew fl-istess belt. Imma jiena nemmen li hemm elementi kulturali u umani li huma li jixtieħbu biex ma ngħidx li huma komuni, imma hemm problemi komuni wkoll. Ġifieri m'hemmx. U li naħseb fl-isfond ta' dak li qed tgħid int, però anke fl-isfond tal-mandat ta' PEN Malta fost l-oħrajn, hemm irridu nqumu jekk irridu nemanċipaw ruħna rridu nqumu għas-solidarjetà ta' dawk ta' madwarna għax aħna ngħixu imdawrin mill-Eġittu, Tunezija, Libja bħalissa qed jaslulna aħbarijiet terribbli mill-arar. Dawn jaħtieġ inkunu iżjed solidali, inkunu nafu x'inhu jiġri madwarna, hemm artisti, hemm nies komuni li jeħtieġu ngħidlu l-istejjer tagħhom u inti qed hemm ħafna differenzi, però wkoll dak li jaqadna hija l-umanità u anke l-libertà li rridu li konna l-vuċi tagħna. Sija jekk inti Sirjan qed tiġġieled kontra reġim oppressiv, jekk inti Libjan maqbud bej żewġ forzi korrotti li qed jippruvaw jieħdu pajjiżek, jew jekk qiegħed f'Malta fejn għandna Kastilja maħkuma mill-mafja. Għandna ħafna elementi komuni li għandhom waslu għall-emanċipazzjoni tagħna malli narfu kemm aħna fil-verità komuni. U l-ġlida tagħna dejjem trid tkun naħseb jiena mhux lokali biss, fl-istess ħin lokali ma fl-istess ħin ukoll internazzjonali. Trid ikun hemm solidarjetà u attiviżmu lokali imma b'xi tip ta' konnessjoni, ovvjament nemmen li l-attiviżmu
jista' jkun ukoll juża l-arti u l-kultura bħala mezz li huwa parti mix-xogħol li qed nagħmel bħalissa ma' Manakuma Teatru pereżempju li xtaqt insemmiha ovvjament dawn l-aħħar 5 snin illi naħdem magħhom, iltqajt sirt naf lil Manakuma Teatru permezz ta' Malta, permezz tal-Festival tal-Letteratura ta' Inizjamed u qisu ħloqt jiena waħdi l-job tiegħi magħhom għax meta bdejt naħdem hemm ma kienx hemm komunikazzjoni, ma kienx hemm website u speċi ta' bdejt nibni ftit kollox pass wara pass mhux waħdi ovvjament imma ma' persuni oħra u li jolqotni l-iktar f'dan ix-xogħol huwa li l-idea hi li nagħtu vuċi through il-performance arts, kemm teatru, kemm anke letteratura u forom oħra, forom trasversali ħanajtek multidisciplinari, nagħtu vuċi lil dawk li s-soltu ma jkollhomx. Fil-fatt ħafna mill-plays huma jittrattaw l-ewwel net 99% dwar l-istorja kontemporanja tan-nofsinhar tal-Italja. Imma dejjem irrakkontati minn personaġġi marġinali fl-istorja, imma li joħolqu l-istorja daqskemm joħolquha dawk li huma l-iktar imsemmija mill-mass media u hekk. Fil-fatt issa aħna nitkellmu qed ittellaw verżjoni ta' l-Iliade li għamiltu intom, le li hija l-Iliade rrakkuntata minn persuni li fl-istorja kemm jeżistux. Eżatt. Le qed nieħu gost li semmejta, però qed jaħalbirna l-ħin Liz. Fuq ix qed taħdem bħalissa bħala kitba? Qed taħdem fuq xi xogħol ġdid, hemm xi ħaġa fil-forn? Mela. L-ewwel nett ovvjament għandi ħafna inqas ħin biex nikteb dawn l-aħħar snin. Però ktibt ftit minn wara Bejn Baħar u Baħar għandi ngħidu mazz ta' poeżiji li għadni m'iniex ċerta totalment minnhom kollha, għatet nrid nirfinhom ftit. Imma xi ħaġa ħassir bihom, ma nafx għadni ma nistax ngħidlek u ovvjament għadni qed ingawdi between the brackets il-traduzzjonijiet ta' Bejn Baħar u Baħar għax għadu kif ħareġ Bejn Baħar u Baħar l-Indja bl-Ingliż. Ġifieri issa kemm il-lingwa ħareġ fih issa? Ħareġ bit-Taljan l-ewwel u mbagħad l-Italja u mbagħad ħareġ bl-Ispanjol, Spanja, Barcellona u ċili. Ħareġ il-Greċja, Ateni, ħareġ il-Kajr bl-Arbi u issa bl-Ingliż l-Indja. Ġifieri iva vjaġġa daqsxejn iktar minni. Impressjonanti. Liz, nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna, grazzi tal-li naqgħod magħna u samt magħna dawn il-ħsibijiet u poeżiji sbieħ immens. Grazzi wkoll lil Klera Zoppardi tal-għajnuna li tini bir-riċerka biex intellaw dawn il-poddati. Grazzi lis semmija li ta' kull ġimgħa jnaqdu magħna għal episodju ġdid ta' dan il-podcast Antenni Suspettużi. Ħallunna il-mistoqsijiet u l-kommenti tagħkom fuq Twitter, Facebook u l-YouTube ta' Pen Malta biex tissieħbu jew tagħtu donazzjoni ibatulna email fuq penmalta@gmail.com. Grazzi ħafna, niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.